Il-prezzijiet tal-petrol u d-diesel molewx u baqgħu stabbli f'rati ferm irħas minn kemm kienu fi żminijiet gvernijiet nazzjonalisti. Dan kien ikkonfermat waqt żjara li News għamel f'POMPI tal-fjuwil mifruxa madwar il-gżejjer Maltin. Fil-fatt il-prezz tad-diesel f'dawn il-pompi kien ta' €18 ċentezmu. Kien il-viċi kap tal-Partit Nazzjonalista Żieda li l-ġimgħa filgħaxija ħareġ stqarrija biex jattakka lill-Gvern dwar il-prezz tad-diesel advance. B'reazzjoni l-Ministeru għall-Enerġija qal il-viċi kap Nazzjonalista u kelliem għall-Enerġija tal-Partit Nazzjonalista jew huwa inkompetenti jew għar minn hekk qed ibiddel il-pożizzjoni tal-Oppożizzjoni u jrid li l-Gvern jindaħal fis-suq liberalizzat tal-fuels. Fil-fatt il-prodott li refera għalih ta' diesel advance jinbih minn kumpanija privata. Skont il-Weekly Oil Bulletin illi toħroġ il-Kummissjoni Ewropea, il-prezz internazzjonali juri li l-prezz medju ta' diesel huwa ta' €36.3 kull litru, waqt li dak tal-petrol huwa ta' €46.7 kull litru. Il-Gvern qal li l-prezzijiet stabbiliti mill-NMET ilhom stabbli għal aktar minn 15-il xahar fejn bl-għaqal tal-kumpanija għamlet kuntratti fit-tul li qed jagħtu l-frott. Għalli għalkemm bil-hedging mhux dejjem jirnexxielek iżżomm il-prezzijiet taħt il-prezz tas-suq, il-Gvern sostna li se jibqa' jaħdem biex kif wieħed iżomm stabbilità fil-prezzijiet tal-fuels. Min-naħa tiegħu il-Partit Laburista wkoll irreaġixxa u qal li l-prodott li rrefera għalih ġus biex jattakka lill-Gvern huwa prodott li tpoġġa fis-suq minn kumpanija privata għax fis-suq hawn il-kompetizzjoni. Għal il-Gvern m'għandu ebda semm u wisqan qas-saħħa fuq il-prezz. L-istqarrija qalet li biex ikun partiġjan, il-Partit Nazzjonalista lest jitfa' dubji dwar kif jaħdem ukoll is-suq ħieles u għalhekk tassew li l-pajjiż ikun qed jirriskja li kieku l-Partit Nazzjonalista kellu jkun fdat bit-tmexxija tal-ekonomija.